Waqt id-diskors l-Istat tal-Unjoni għal-2025 il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ħabret pjan ġdid għal housing affordabli biex tinelab il-pjaga ta' dawk li jispiċċaw mingħajr saqqa fuq rashom sal-2030. Il-Kummissarju Malti għall-Ġustizzja Interġenerazzjonali, Kultura, Żgħażagħ u Sport Glenn Mikallef għalli fid-diskors il-President uriet li hija sensittiva għal kwistjonijiet li joqtu fil-għamel għaj lill-popli Ewropej. Il-pjan dwar l-eradikazzjoni tal-faqar, pjan li ħankunu qed nersqu bih il-qudiem matul dan il-mandat biex sa' sena 2050 neliminaw il-faqar kompletament. Il-pjan dwar l-akkomodazzjoni affordabli, il-housing affordabli, pjan li ħalkunu qed iresqu l-qudiem fl-2026. Qed nitkellmu dwar il-protezzjoni taż-żgħażagħ u l-protezzjoni taċ-ċittadini tagħna fuq il-mezzi tal-medja soċjali. Il-President kienet ċara għamlet dikjarazzjoni b'saħħitha ħafna li aħna rridu l-ġenituri jedukaw it-tfal, mhux l-algorithms li huma mmexxija minn forsi korporazzjonijiet kbar. Għal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola tisjieħ propost tal-kontrolli lejn użu sanu proattiv tal-mezzi tal-medja soċjali fost tfal żgħar huwa kisba importanti. Naraw li tfal tagħna li huma taħt l-età ikunu protetti online. Għandna kriżi kbira f'dan ir-rigward u l-fatt li l-Kummissjoni semat il-karba tagħna tista' tgħid hija xi ħaġa li aħna nilqgħu. Il-kap ta' delegazzjoni laburista fil-Parlament Ewropew Alex Agius-Saliba esprima sodisfazzjoni l-Kummissjoni ser tieħu azzjoni speċifika dwar l-iżviluppi fil-medda ta' Gaza u faħar miżuri li ser jindirizzaw l-akkomodazzjoni soċjali. Il-gvernijiet Ewropej għandhom bżonn aktar u aktar għajnuna anka permezz ta' fondi Ewropej sabiex inkunu nistgħu nkomplu niffinanzjaw aktar għajnuniet fl-istati membri tagħna l-aktar persuni vulnerabbli u sabiex ikonna aktar units ta' housing soċjali u affordabbli għaċ-ċittadini Ewropej. Il-kap tad delegazzjoni nazzjonalista David Casa fisser id-diskors bħala qawwi b'saħħtu pożizzjoni konkreta dwar iż-żewġ gwerer u biżuri li ser jaġevolaw lil popli Ewropej u Maltin. Tibdil fi klima, it-targets li għandna, semmiet ukoll hemm bżonn jissaħħaħ is-Social Climate Fund li tiegħu kont responsabbli jiena. Tkellmet ukoll fuq qasam soċjali f'dak li huwa housing. Kemm illum hija problema, partikolarment f'pajjiżna fejn għandek żgħażagħ illi ma jaffordjawx jixxu dar jew anke jikru sa frattant. Tkellmet ukoll fuq ir-rule of law fejn qalet li biex ikun hemm demokrazija jrid ikun hemm rule of law. Il-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Daniel Attard qal jinsab sodisfat li wħud mill-azzjonijiet ser jindirizzaw temi soċjali u mhux jiffukaw biss fuq l-aspetti tad-difiża u sigurtà. Kien diskors bilanċjat. Naturalment issa kif jgħidu l-Ingliżi the proof of the pudding is in the eating, so rridu naraw kif dan il-diskors se jirriżulta u se jissarraf f'azzjonijiet konkreti. L-Europarlamentari Laburista Thomas Bajada għalli jrid li l-Ewropa tqiegħed li ċittadini fiċ-ċentru tal-Ewropa. Qegħdin naraw Ewropa li qed tħares lejn finanzjament ta' industriji oħra, l-industrija tad-difiża fost l-oħrajn. Minflok qegħdin naraw kif se nwasslu fundi, kif se nwasslu azzjonijiet li ħajmorru direttament fil-ħajja tan-nies, fl-isfidi li qegħdin jaffaċċjaw il-familji Maltin u għawċejn, iż-żgħażagħ u l-anzjuni tagħna. Il-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista Peter Agius għalli diskors bat sinjal storiku l-Ewropa qed tagħti każ u taġixxi għall atroċitajiet f'Gaza, esprima sodisfazzjon dwar miżuri pjani li aġevolaw il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin.